Il-Filippina Mayumi Patasil kienet ikkundannata omora il-ħabs wara li 3 ilu instabet ħatja fil-ġuri li qatlet is-sieħeb tagħha Marcellino Soraza, delitt li seħħ fl-2021. Il-Filippin kien inqatel b'daqqa ta' sikkina f'sidru u oħra fonqu f'appartament fil-Mellieħa fejn kienet tgħix il-koppja. Qabel ingħatat is-sentenza f'Awla 22 saru s-sottomissjonijiet mill-avukati difensuri u l-prosekuturi. L-avukat difensur qal li kien hemm xi rapporti difettużi dwar kif seħħew il-proċeduri, fosthom dwar kif kienet trattata il-bagalja, u kaġun ta' dan m'għandix tbagħti l-akkużata. Kien hemm ukoll l-aspett dwar kif il-mobile phones tagħha ma nfetħux, qal li dawn huma noqqasijiet li l-qorti għandha tagħti każhom. Il-prosekuturi qalu li l-mara ma kienitx ċemnuta, partikolarment dwar kif l-attakk li sar mill-akkużata possibilment seta' seħħ b'reazzjoni għal stupru. Qalu li ippruvat titfa' reati daqstant koroħ fuq il-vittma u l-qorti trid tibgħat messaġġ li dawn ir-reati mhumiex aċċettati fis-soċjetà, la jekk isiru fuq mara u lanqas jekk isiru fuq raġel. L-imħallef Consuelo Xerri Herrera qalet li bis-sentenza ta' Omar il-ħabs, il-qorti qed tibgħat messaġġ li l-vjolenza domestika fi kwalunkwe kuntest u fi kwalunkwe għamla mhijiex aċċettibbli.